Insellmilkom jien Patri Marcello Ghirlando nistedinkom għat-tieni riflessjoni mit-tieni serje Kwarta mal-Kelma. Matul din it-tieni serje qegħdin interqu fil-paġni tal-Vanġelu skont San Mark. U kif wedkom fl-ewwel mument li ltqajna, fl-ewwel 4 riflessjonijiet sejrin nimmeditaw ftit fuq l-4 eżorċiżmi li jirrakkontanna l-Evanġelista San Mark. Il-fatt minsegwa l-ewwel riflessjoni immeditajna fuq l-eżorċiżmu ta' Ġesù fis-sinagoga ta' Kwarta. Ġesù qawwi fil-kelma, Ġesù li jgħallem b'awtorità, tant li l-kelma tiegħu iġġiel li l-ispirtu ħażin jimmanifesta ruħu f'raġel fis-sinagoga u bl-istess qawwa tal-kelma iskot, oħroġ minnu. Ġesù jeħles lil dak ir-raġel u jagħtih ħajja ġdida. Tallimna illi anki llum il-qawwa tremenda tal-kelma u tal-preżenza ta' Ġesù kapaċi teħlisna mill-ħażen tagħna u mill-ħażen ta' madwarna. Din it-tieni riflessjoni nixtieq nimmedita fuq rakkont x'aktarx twil li jagħtina San Mark it-tieni eżorċiżmu illi nsibuh fil-5 kapitlu tal-Vanġelu minn vers 1 sa vers 20. Imma qabel ma naqraw il-Vanġelu pas-soltu ejjew nagħmlu talba ċkejkna lill-Ispirtu Santu. Qed nużaw dik it-talba sabiħa li kien kiteb il-Qaddiż Papa Giovanni Pawlu II feluq l-enċiklika kbira tiegħu fuq l-Ispirtu Santu. Spirtu Qaddiż, int il-ħarries tat-tama fil-qalb ta' kull bniedem. Int issaffi dak kollu li jkisser il-bniedem. Int timla l-univers. Il-Knisja tħares lejk li inti mħabba għax toħloq fuq l-art iċ-ċiviltà tal-imħabba. Int, spirtu tas-sliem, imla l-univers bl-imħabba u l-paċi. Ejja, spirtu Qaddiż. Nisimgħu dan ir-rakkont aktar twil li jagħtina San Mark. Ġesù jfejjaq raġel imxajtan f'Ġerasa. Waslu x-xatt ieħor tal-baħar u ġew fil-pajjiż tal-Ġerażin. Kif niżel mid-dajsa resaq fuqu wieħed li ħareġ mill-oqbra li kien maħkum minn spirtu ħażin. Dan kien jammar fl-oqbra u ħadd ma kien jista' jżommu marbut anqas b'katina għax bosta drabi laħqu rabtuh bix-xkiel u bil-ktajjen u kien jaqsam il-ktajjen u jkisser ix-xkiel u ħadd ma kellu l-ħila iżommu. Lejlu nar kien il-ħin kollu joqgħod qalb l-oqbra jew fuq il-muntanji jixher u jqatta' ġismu biżrar. Kif leman il-Ġesù mill-bogħod ġera leh inxteħed fl-art qudiemu u għajjad bleħen qawwi u qallu aħna x'għandna x'naqsmu, Ġesù binalda l-għoli. Aħlif li fuq Alla li ma taħqarniex, għax Ġesù kien qallu oħroġ ja spirtu ħażin minn dan il-bniedem. Imbagħad staqsija x'ismek? Leġun jisimni wieġbu għax aħna ħafna. U beda jitolbu bil-ħarqa biex ma jkeċċihomx barra mill-pajjiż, mela kien hemm merħla kbira ta' qżieqes tira mal-ġenb tal-għolja. U l-ispirti talbu ħafna u qalulu ibatna lejn il-qżieqes ħan nidħlu fihom u ħallihom imorru. L-ispirti ħżina ħarġu daħlu fil-qżieqes u l-merħla li kienet ta' madwar 2000 ras inxtaħtet għal ġol baħar mill-għoli tax-xaqliba u werqet fil-baħar. Ir-rajja tagħhom ħarbu u marru jxerdu l-aħbar mal-belt u l-tsieset u n-nies ġiet tara x'ġara. Ġew f'dejn Ġesù
u lil dak li qabel kien maħkum mix-xitan u li kellu l-leġun ġo fih rawh bil-qiegħda, liebes u moħħu f'siktu u baqgħu mibluwajn bil-biża'. In-nies li raw il-ġrajja qalulhom x'kien għadda minn għala l-imxajtan u l-qżieqes. Imbagħad jitolbu ħafna lil Ġesù biex iwarrab minn pajjiżhom. Kif kien tiela fuq id-dajsa dak li qabel kien maħkum mix-xitan beda jitolbu ħafna biex iħallih jibqa' miegħu. Iżdu ma ħallehx u qallu mur inġabar id-dar ma' niesek u għejdilhom kull ma għamel miegħek il-mulej u kif ħenn għalik. Dak telaq u beda jxandar fid-Dekapoli kemm kien għamel miegħu Ġesù u kulħadd staġeb. Araw xi ġmiel ta' silta tal-Vanġelu. San Mark jagħtina rakkont dettaljat. L-istorja ta' bniedem maħkum minn leġjun ta' spirti ħżiena, il-laqata tiegħu ma' Ġesù, illi teħilsu u tagħmel minnu bniedem ġdid. Anzi, xandar tal-ħnina tal-mulej fid-Dekapoli. Mela Ġesù jaqsam il-baħar, imur in-naħa l-oħra tal-għadira tal-Galilija. Qegħdin żona pagana. Hemm ir-reġjun imsejjaħ Dekapoli, ġej mill-Grieg, Dekapolis, 10 tibliet. Dawn kienu 10 tibliet pagani, fis-sens li ma kinux josservaw il-liġi ta' Mosè. Għalhekk pereżempju nsibu il-mera tal-qżieqes, il-mera tal-ħnieżer, ħaġa li fost il-lut hija projbita skont il-liġijiet tal-ikel tagħhom ma jiklux il-laħam tal-majjal. Ekku f'din iż-żona kien hemm dan ir-raġel imxajtan. Attent, da ma kienx raġel marid moħħu, imma San Mark jgħidilna li kien maħkum mill-ispirti ħżiena. Id-dera tiegħu qabel il-ħelsien hija tal-waħx għal 3 darbiet San Mark jgħid illi kien jgħix qalb l-oqbra, bniedem illi kien imneżża mid-dinjità tiegħu, erwien illi kien iweġġa lilu nnifsu. Mhux hekk biss, kien juri qawwa ta' barra minn hawn, kemm il-darba ippruvaw jorbtuh biex kielu bil-ktajjen, imma lanqas ixkielu l-ktajjen tal-ħadid ma setgħu iżommu din il-qawwa straordinarja negattiva illi dan il-povru raġel kien jimmanifesta. Osservaw ix-xitan x'inhi l-intenzjoni tiegħu fuq il-bniedem. Kważi kważi dan l-imxajtan isir ikona ta' dak li jrid jagħmel ix-xitan. Jeqret id-dinjità umana kien eri u jnissel fih spiritu ta' self-destruction ngħidu bl-Ingliż li jagħmel ħsara lilu nnifsu, kien jixher u jagħti lilu nnifsu bil-ġebel u għaliex għal 3 darbiet San Mark jgħid li kien jgħix qalb l-oqbra, ix-xitan rrid jittrażmettilu l-ispirtu mhux biss tal-mibeda għall-ħajja u għall-imħabba, għall-ferħ u għall-għena, ma mibeda għall-ħajja, spiritu ta' mewt. Taraw xi kruwa ta' sintomi li spiss jimmanifestaw f'persuni li huma maħkuma minn spiritu ħażin jew saħansitra imġarbin b'mod qawwi, oppressi minn spiritu ħażin. Li spiritu jneżża l-bniedem mid-dinjità tiegħu u jgħaddilu dak li għandu fih, spiritu ta' self-destruction, ta' ħsara lilu nnifsu, spiritu ta' mewt. Imma dan il-raġel jiltaqa' ma' Ġesù. Ġesù jitlob biex l-ispirti ħżiena jitilqu. Bħalma jiġri dejjem fl-eżorċiżmi fil-Vanġeli, ix-xitan jipprova juri l-kobor tiegħu, l-arroganza tiegħu. Meta jiddikjara solennement minnu Ġesù fil-kelma aħna x'għandna x'naqsmu, Ġesù bin Alla l-għoli, aħlif li fuq Alla li ma taħqarniex. Ġesù bin Alla l-għoli. Ma passoltu Ġesù jirrifjuta din ix-xhieda solenni għalih, din il-professjoni ta' fidi fl-aħħar mill-aħħar għax ġejja minn għajn ħażina,
u jikmanda li x-xitan joħroġ. Interessanti illi għandna l-uniku każ fil-Vanġeli fejn Ġesù jitlob li x-xitan ismu. Inti x'jismek? Leġun jisimni għax aħna ħafna. Interessanti wkoll partikolari, pekuljari għal dan il-Vanġelu ta' San Mark, li spiriti ħżiena jitolbu mhux li jmorru l-infern, imma li jmorru fil-qżieqes. Jien mill-esperjenza tiegħi bħala eżorċista tal-limt li x-xitan jibża biża tal-ġenn mill-infern u dejjem jitlob li jmur f'postijiet jew persuni oħra. Fil-każ tal-Vanġelu Ġesù jippermettilu jmur ġol-ħnieżer. L-annimal b'differenza tal-bniedem ma jiflaħx għal din is-sofferenza spiritwali li tista' tkun possessjoni diabolika, tantu hekk li jirċievu l-ispirtu tal-mewt u jaqbżu għal ġol-baħar. Tnejn huma ir-reazzjonijiet. In-nies in ġenerali li bdew jitolbu lil Ġesù jitlaq minn pajjiżhom bil-ħerqa bdew jitolbuh. Din il-ħaġa tal-imxajtan illi jgħaddi l-ispirti tiegħu u huma jitilfu l-ħobża ta' kuljum, il-mera tal-ħnieżer, ma ġbithomx. Kien aktar importanti għalihom dak li tilfu milli dak il-bniedem li twieled mill-ġdid. Fil-fatt, daqs kemm mikera d-deskrizzjoni ta' San Mark meta jispjega il-mod kif kienu jimmanifestaw l-ispirti ħżiena fl-imxajtan ta' Ġerasa daqshekk ieħor hija sabiħa id-deskrizzjoni ta' dan il-bniedem illi fil-laqgħa tiegħu ma' Kristu mal-qawwa tremenda tal-kelma tiegħu, fil-veru sens tal-kelma jitwieled mill-ġdid. Fil-fatt, kif smajna San Mark jgħid ġew ħdejn Ġesù u lil dak li qabel kien maħkum mix-xitan u li kellu l-leġun ġo fih rawh bil-qiegħda, liebes u moħħu siktu. Twelidt mill-ġdid seta' jikkummenta l-imxajtan il-liberat ta' Ġerasa. Kemm hu sabiħ id-dialogu tal-aħħar. Il-meħlus li jitlob lil Ġesù beda jitolbu ħafna biex iħallih jibqa' miegħu. U li kien esperjenza il-krua tal-waħx tal-possessjoni diabolika x'iniduh il-preżenza, l-ħlewwa, l-imħabba, il-kompassjoni, il-ħajja ġdida li jagħtih Ġesù ma rridx jitilfu rid jibqa' miegħu. Ma interessanti it-tweġiba ta' Ġesù. Ġesù jgħid San Mark ma ħallihx. Qallu mur inġabar id-dar ma' niesek. U għejdilhom kull ma għamel miegħek il-mulej u kif ħen għalik kemm sabiħa. Mur inġabar id-dar ma' niesek u għejdilhom kull ma għamel miegħek il-mulej u kif ħen għalik. Kif seta dan ir-raġel li twieled mill-ġdid li esperjenza l-ħelsien ta' Ġesù, il-ħajja ġdida ta' Ġesù, kif seta dan ir-raġel jibqa' siket. Interessanti, San Mark Ġesù dejjem jitlob lil dawk li jfejjaq u li jeħles biex jibqgħu sikta biex in-nies ma jemnux bis-saħħa tal-mirakli, ma jemnu b'mixja ta' fidi li tasal sal-Kalvarju, sas-Salib. Dal-każ le, mur xandar, mur rejt. Dak li l-mulej għamel miegħek u kif ħenna li. Dak telaq u beda jxandar fid-dekapoli kemm kien għamel miegħu Ġesù u kulħadd staġeb. Il-preżenza ta' Ġesù ħajjitna, il-kelma setana tiegħu biss teħlisna midnu. Forsi hawnhekk toqgħod tajba ħafna il-kelma li nsibu fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Jiena ġejt, Ġesù jgħid, biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Mulej fejjaqna u ħlisna mill-ħaseb. Għatina l-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Biex aħna wkoll
l-eżempju tagħna u fejn neċessarju anki bi kliemna. Inxandru x'tagħmel int magħna u kif int anki llum tħenna lilna. Insellmilkom.